Merħba għal vlog ieħor, illum qegħdin fil-limiti ta' Birzebbuġa, qegħdin f'din il-location tista' tgħid unika għax ftit li xejn sebna filmati anke fuqha, informazzjoni hemm ftit. U dan huwa għar il-frifet, dak li nsibuhom il-frifet il-lejl. Tajjeb ngħidu li hawnhekk kienu kolonji sħaħ ta' frifet jgħixu ġo dan l-ar. Illum ħanaraw jekk insibuhom x'ukoll. Mela, għandi miegħi bħas-soltu lil Vince u lil Pierre li ħankunu letteralment nesploraw dawn l-erin għax fih żewġ livelli. U ħankunu qed naraw ukoll x'joffri dan l-ispazju. Ibqgħu magħna ħammorru. Mela, hawnhekk fuq l-internet sibna din il-mappa fejn turina anka kif hija imqassam l-ewwel livell, għax tajjeb ngħidu li dan l-ar huwa maqsum fuq żewġ livelli. Għandek dan huwa t-taraġġ minn fejn inżilna, għandek 5 pockets kważi hawnhekk, jiġifieri huma erin żgħar li jagħtu minn dan il-passaġġ li ħanaddu minnu issa. Hemm ukoll xi ħitan li ġew magħmula mill-bniedem wara biex jirrinforzaw is-soqfa, għax tajjeb ngħidu li hawnhekk fuq dan l-ar sfortunatament sar l-iżvilupp, jiġifieri nbnew ħafna appartamenti u djar. U hemm ukoll xi arkati li saru min-naħa tal-kontrattur meta sar l-iżvilupp. Jiġifieri daw il-ħitan li hawn mal-ġnub, dawk saru mill-Kunsill Lokali u l-arkati saru mill-kontrattur meta ġew mibnija s-solari ta' żvilupp fuq dan l-ar. Mela, jekk nagħtu ħarsa hawnhekk. Hawnhekk għandna l-ewwel pocket. Mela, jekk qed taraw tajjeb, il-livell huwa baxx ħafna li jagħmilha kważi impossibbli li tidħol titkaxkar letteralment. Mela, u mbagħad hawnhekk ħanibdew dal-passaġġ li jagħtina l-aċċess il ġewwa għal dan l-art. Mela, ġibna wkoll xi dawl magħna biex ovvjament ikun jista' jgħinna peress li huwa pitch black, jiġifieri mingħajr dawl naqra impossibbli li tara. Waraw dan il-ħitan ta' reinforce li jettilkom biex ikun ovvjament anka xi ċaqliq terremoti jew hekk. Dal-aħħar ħassejna ftit. Ħaniskopru iktar il-ġewwa ta' dan l-ar. Mela, hawnhekk ara qed tinnutaw li sar ukoll taraġġ, ovvjament mhuwiex naturali da. Huwa iktar indani ta' taraġġ biex tilħaq il-livelli li fil-verità jiffurmaw tnejn. Hawn daw l-arċis, l-arkati li semmejtilkom li għamlu il-kontratturi meta nbena l-iżvilupp li hawn fuqna, u hawnhekk għandna t-tieni pocket. Issa nesperjenzaw ukoll u naraw ftit x'hawn ġew. Mela bħal taraw hawnhekk hawn ukoll dawk li huma għadhom qed jiffurmaw l-stalactites. Dan huwa ukoll ilma li nieżel mit-triq u waraw ukoll qed jiffurmaw ma' żmien. Ħarsu la wara kollu taqtir tal-ilma. Mela nkomplu niskopru ftit il-barra, noħorġu bil-mod minnu. Għanna l-Piera u għoddimna u koll nara. Għarraj Pier, x'taħseb minn dal-ar? Sabiħ immensu. Sabiħ immensu, xek? Ekku, u hija fortuna ħina li kollha minn tal-ewwel nies ukoll li ħawna nesploraw. Eżatt. Grazzi wkoll għall-assentkom u l-Konsill Lokali ta' Birzebbuġa li tawna aċċess għal dan l-ar stupend. U ħankomplu wkoll nesploraw dawn il-partijiet. Jekk qed tisimgħu sew, forsi wkoll toqgħodu naqra fil-kwiet. Tisimgħu wkoll l-ilma li qed joqtor mis-saqaf. Araw ukoll dawn l-arkati li spjegajnilkom iktar il quddiem li qed jinfurzaw lill-binja biex iżomm ovvjament il-bini li għandna fuqna. Hawn passaġġ ukoll għal isfel issa iktar tard ukoll nesploraw.
U hawnhekk għandna it-tielet pocket. Nżidu naqraddaw. Naraw ftit it-tielet pocket hemmhekk. Ħankomplu din pocket number 3 hawnhekk, kien diffiċli biex tlajna. Mela, naraw ftit x'ħansibu hawn ġew. Bum rasna. Huwa fonda mhux ħażin, naraw ukoll l-stalactites. Hawnhekk mimli stalactites mhux daqshekk twal. Però wertet li nidħlu daħla sew ġew waraw kollha il-forma ta' jisobenniena bil-maqlub. Dak ifisser li hawnhekk daħal xi darba l-ilma bis-saħħa u l-forma dan-nar. Mela, ħanoħorġu l-barra, ħankomplu dik li avventura minn dan l-ar. Dejjem għodu attenti. U hawnhekk ukoll naraw ftit id-drop li għandna. U hawnhekk ġejna fit-tieni section tal-ar. Kif warejkom fuq il-mappa, naraw ftit l-għoli ta' din parti. Jisu iktar ma nidħlu l-ġewwa, iktar il-livell jola. Naw ukoll ftit taraġ iktar, minn fejn wieħed jaċċessa t-tieni livell. Ħaniskopru dan il-pocket li jmiss. Hawnhekk kif wieħed jista' jara jidher li hawn tal-inqas minn hawn qed naraw 3 fetħiet. Dan il-pocket. Irridu noqogħdu attenti x'ħansibu mas-saqaf, ara hawnhekk hawn l-stalactites, tista' tgħid qed jiffurmaw ma' kull imkien. U ovvjament fejn l-stalactites tara wkoll hemmx l-stalagmites mal-art. Għandna l-pjera hawnhekk daħal diġà f'dan il-pocket u kif ukoll il-vents. Irridu nimxu naqra baxxi ħalli ma nagħmlux ħsara anke l-ekosistem ta' dan l-ar, għax minn informazzjoni li tagħna s-sindku wkoll kif ukoll il-Konsell Lokali ta' Zebbuġa hawnhekk jidher li hawn ukoll xi dud li jista' jkun li jinsabu hawnhekk biss. Naraw ftit kemm huwa fonda u tajjeb ngħidu li dan l-ar ġie ffurmat matul is-snin. Jidħol l-ilma b'saħħa kbira, ikisser il-blat u jiftaħ il-fetħiet li qed ingawdu llum magħkom. Tajjeb ngħidu wkoll li dan nar jista' jkun ukoll li għandu xi bokka li tagħti għall-ar fil-qrib hawnhekk li huwa ardalhom. Ħaniskopru naraw insibu x'di l-bokka u jekk hix aċċessibbli li nkunu nistgħu nidħlu forsi mqarbiċċa minnha. Araw ukoll iċ-ċarċir tal-ilma mal-blat tifformi jisu xema u mbagħad ma' żmien jibbiesu, ovvjament iridu jgħaddu numru kbir ta' ġranet, xhur jekk tkun snin. Araw daw. Mela dik kienet l-ewwel fetħa li dħalna hawnhekk hawn arkati naturali da wara. U jekk qed tinnotaw tajjeb huma ffurmati kollox issa tgħid att-tont. Hawnhekk għandna l-vents ukoll. X'skoprejna vents? Jekk naraw naqra kemm il-Ruman ħalla affarijiet jew ħalla affarijiet wara jien ma nafx jew l-għandi. Il-Ruman sfortunatament huwa dejjem irid iħalli il-marka tiegħu. Jista' jkun inġarru bl-ilma wkoll, Jista' jkun. Għax jien nimmaġina, ma nafx. Hawnhekk hawn niżla kbira wkoll fi triq. Jien nimmaġina hawnhekk jidħol ħafna ilma. Jidħol ħafna ilma waqt ix-xita li jkun perikolus biex jidħol naħseb fil-maltemp hawnhekk jien kif naħseb jien dejjem. Għax hawn ħafna affarijiet l-għanet u affarijiet hekk. Ekku, ħankomplu niskopru ftit il-barra. Hawnhekk letteralment kremjati qegħdin, ġifieri letteralment mawġin biex ngħaddu. Kemm ovvjament biex ikollna aċċess kif ukoll biex ma nagħmlux ħsara kif qedtilkom l-sisien l-art fejn qed nilbsu kif ukoll xi affarijiet oħra naturali bħal stalactites ma nagħmluhomx ħsara. Importanti li meta tidħlu f'postijiet bħal dawn ma tmissu xejn.
kif ħassibu, ħallek xi ħadd ieħor jiġi warajna, nkunu nistgħu ovvjament igawduh bħalma gawdejna aħna. Wara li skoprejna u rajna ftiċaw f'pocket number 4, pockets huma dawk id-daħliet li jew minn ġod l-area li hija common area. Ħanaraw ftit hawnhekk kif qedtilkom iktar ma nidħlu l-ġewwa, is-saqaf tal-art dejjem joħla ftit il fuq. Araw ftit il-ġmiel ta' rock formations, immaġinaw da ftit matul is-snin, eluf ta' snin biex jifforma dejjem jidħol l-ilma b'qawwa kbira u jiekol il-blad biex jifforma fejn din il-lugħa. Jekk nagħtu titwila hawnhekk ara, hawnhekk qisu hawn tunnel għala fuq. Dan huwa aċċess għal fejn hemm midjar fuqna. Hemmhekk hemm ukoll xi ġebel li qed jgħalqu l-aċċess minn madjar u hemmhekk jekk qed taraw sew wara hemm qisu xi xater li qed iżomm jew xi konkos biex ovvjament jonqas anke l-periklu u ħadd ma jkun jista' jitla ovvjament fil-proprjetà privata u ma jweġġax għax hawnhekk biex titilgħu għandha diffiċli wkoll. Nitilgħu fl-iktar parti li qed naħsbu li hija teknika, tinsewx li aħna hawnhekk ġejna mingħajr ma rajna filmati, kull ma sibna ftit informazzjoni fuq l-internet, kull met naraw niskopruh bħalissa bħala tim, ġifieri ma nafux ħansibu, allura jdu nitilgħu. Għawek u għanna sliperi, għamrija, tajn. Imma għamlu għu il-mod. Mela għamilni għu għal-kem għawnek jisek fuq slide. Tant jizloq, il-bokkija zaħira. Mela, għanejnu issa l-Vince jitlaw palmana u niskopru ftit dawn il-ħofar li għaw għal hawnhekk issa norikom xaw di l-aħħar parti bħala l-aħħar daħla. Wara li tlajna dik il-biċċa minn hemm li kienet naqra diffiċli peress li tiżloq. Hawnhekk għandna fetħa naqra ikbar u kif qed taraw hemmhekk hawnhekk għandna fetħiet ukoll li jitilgħu il fuq. Anke hawnhekk ara. Nassumi li dawn iffurmaw meta ovvjament l-ilma jinżel minn fuq. Ħanidħlu f'din il-parti li hija l-iktar s'issa waħda diffiċli, xirridu kważi nimteddu mal-art. Għandna l-inkwanti, il-helmets, għal tajjeb, trekking shoes, importanti safety. Jidher li hawn naqra tajn ukoll. Però, naqra sforz, ħankunu qed nidħlu hawnhekk u jibqa' tiela ftit il fuq. Jibqa' magħna. Mela hawnhekk wasalna fl-aħħar parti ta' dan id-daħla li qed insejħulhom pockets aħna. Kif ħanarikom m'hemm xejn iktar apparti din naqa' fetħa żgħira li baqa', allura ovvjament ħankunu qed nieqfu hawnhekk f'dan il-livell. Mela, bħal medin taraw hawnhekk ara hawn drop insu ta' metru u nofs, u mbagħad hemm xi ġebel li ma' żmien waqa' u sappostu ġo dik il-bokka. Araw ftit il-ġmiel, il-kwiet li hawn u ħadna naqra kedda biex ħanna hawnhekk mhux daqshekk faċli kien. Mhux naqra kedda. Kedda kbira ħadd. U il-pompa jekk forsi tisimgħuha tippompja ħafna, imma aħna nżommu ruħna fit ukoll biex nagħmlu dawn l-avventuri. U kif qalilkom l-ewwel Vince ukoll, jekk forsi tkunu claustrophobic tevitawhom naqra bħal dal-postijiet. Però aħna qed nieħdu pjaċir nagħmluha, nispera li intom ukoll ibqgħu magħna għax baqalna x'naraw, Dan huwa level 1 s'issa. Isna din nilagħbu l-logħba ħammorru għal level ieħor issa għax dan għaddejnieh.
Tlaqna. Ħanħorġu minn hawnhekk issa minn dit-tunnel. Ibqgħu magħna. Li naqra diffiċli. Però nagħmlu wkoll. Naraw ftit x'qed nagħmlu għalikom hekk. Subscribe u like fuq channel. Nkomplu għal-level ieħor. Tlaqna. U bil-vlog tagħna mela dak kien l-ewwel livell, ħanitfin ħada d-dawl. Dak kien l-ewwel livell li għamilna, kellu l-aħħar parti ftit jibsa. Issa ħankomplu ħaninżlu għal-livell li jmiss. Nxallu nħaddaw biex naraw ftit ukoll fi qed nimxu. Nfakkarkom li hawn għadlam ċappa, u dan qataraġġ. U issa hawnhekk għandna bokk oħra l-isfel li ħadd niżilna għat-tieni livell. Nkomplu bil-blok tagħna, mela hawnhekk ukoll ara taraw xi taħsis ma' dan il-blat. Sfortunatament 19 ma tantx nista' naqra l-annu hawnhekk 19 50 di. Xi 50 xi ħaġa qed nara sew. Hija ħasra li xi ħadd jidħol hawnhekk u jħalli l-marka tiegħu hekk. Xi ħadif mal-ħajt iktar klem. Vince qoddimi, għaraw dawn il-tanqixit dawn xoktar xuma man-made biex ikolli jew xi xamat jew xi kizmin forsi kollox biż-żejt jew xama. U għaraw ftit ukoll il-ħitan li semmejtilkom biex isir reinforcement tal-istrutturi li jew fuqna. Tajjeb ngħidu li hawn issa din fit-tieni solar. Għaraw ftit ir-rock formation taħżis mal-blaċ kif għedtilkom li ħasla. U tri. Jisu f'kull post li morna tista' tajt. Kulħadd irid iħalli bil-fors il-marka tiegħu li hija ħasra. Ejja fil-post ara, osserva gawdih, ħalli ħalta warajk. Jekk jista' jkun aħjar milli sibtu, ġifieri jekk isibu xi anke affarijiet plastik. Ħallihom hemmhekk, iġborhom borża u għamudhom miegħek id-dar. Disponi minnhom kif suppost. Ħankomplu issa għal dan il-livell ieħor li huwa wkoll mill-ftit li rajna jista' jkun li huwa ftit tekniku wkoll. Ibqgħu magħna. Mela hawnhekk hawn bokka oħra, illum qegħdin ma' Pier u ma' Vince li qed ngħinu l-xulxin għax dan huwa kejf infakkarkom li huwa qar il-friefet li huwa għandu partijiet minnu ħfief, però għandu partijiet minnu li huma tekniċi. Allura rridu ngħinu l-xulxin. Ħankun qed ninżel jiena hawnhekk u mbagħad ngħinu l-xulxin biex ninżlu minn ġodin il-bokka. Mela, nżilna minn dik il-bokka ftit diffiċli b'għajnuna ta' xulxin, għana l qegħdin tlieta ħalli ngħinu l-xulxin. U ħankun qegħdin nitfu minn bejn dawn il-ġebel li jekk tinnotaw tajjeb ħanka taraw fuqi. Il-blat hawnhekk qisu jew ma' kull ċaqliqa jew bl-ilma jinżel dejjem dik il-ftit u jistrieħ. Sfortunatament tħażżis ma' kull imkien. Importanti li tidħlu baxxi hawnhekk jekk forsi jkollkom l-opportunità unika bħalna li tagħmluha sabiex taraw ukoll x'joffri. Tajjeb ngħidu li hawnhekk qegħdin fit-tieni parti ta' dan l-art, fit-tieni livell. Naraw ftit kemm huwa baxx is-saqaf tittoqgħod letteralment mawġ, għax inkella
konna problemi, għanna l-ħemmi taħna tejna. Għaw Pier, sibna xaġa interessanti Pier. Struttura veru sabiħa, u naħseb sibna għaj biex nkomplu l-għaddu, naħseb kladdi minn hemm. Ekku, jider li li l-hemm għanna. Għandi rasi nkollu taħbad fuq. Ija, vera baxx, kif Veru tilkom. plazat, kif tistu taraw. Imma Ma mbomba. fertura, di għatma kanna fara. Dimentikabli. Għatma kanna Naħseb hija l-isbaħ waħda sissa. Istess fessi, wara. Min jaf kamilu da. Żgur. Għaraw ftit il-general view minn fejn tħalla. Nkomplu niskopru law ġew, jidher li jew passaġġ. Għadu bil ukoll. Għaw il-blad ma jidirx iġmi għal-għanġ. Għal kif flejkjat. Mela raw ftit fejjedin. ġim missuma postijiet. Dislopa hawnhekk ta' blat. U jibqa' dieħel il-ġewwa. Nġu. X'taħseb Pier? Bomba, tamam sabiħu. Ħafna. Għaftu de, rridu għadu ħafna attenti, ħabba da post, xveru perikolus, fil-verita. Del-bicċa jgħak tidher. Ma tiġix wahdek, ikollok multiple light sources kif dejjem ngħidu. U ma taqbis l-abilitajiet li għandek sewwa. Mela ħniżlu dil-biċċa hawnhekk. Iktar biċċa perikoluża bħala blat. Tidher. Għadu attenti għax hawn il-mens, Għaw ftit tal-blat. Kif jgħek lest. Jinżel. Mela, ħnidħlu biċ-ċoħra l-hawnhekk, bħalma taraw hawn ħafna blat. Mhux easy, ja? Tekniku ma nagħmluh ukoll. Kif qed tarawna kollha tajn, dan kollu għalikom, Għalina wkoll. Mela, ħninżlu naqra isfel. Nixxieru naqra d-dawl, ninżlu għaw isfel. Jina iktar teknika. U għaw dan ix-xaq li ngħaddu minnu. Mela, ħnidħlu dil-biċċa hawnhekk, din hija naħseb l-iktar parti mill-iktar tekniċi nixxelu naqra d-dawl. Għax hawn dlam ċappa, Literalment, naħseb li morna ftit skiing kien ikun eħfef. Kieku nistgħu nsifru. U hawnhekk ġejna f'parti naqra iktar diċenti, Għaddi ċans. Mela, Pier qed jgħidilna li għandna parti oħra. Id-għala ta' minn hemm, guys. Issa diffiċli jew. Ngħaddu level, bum! Nsibu ieħor. Wow. Mela, Issa mek, kolla jrid. Għadlinna bis section 5. Jekk nagħmlu lejla, nkunu għamilna l-kejf kollu. Mela, hawnhekk wasalna fl-aħħar parti ta' dan il-livell li huwa level 2. L-aħħar pocket. Pier irnexxielu jidħol hawnhekk. Naraw ftit. Ma tantxaw fejn u jiżluq immens. Allura ħankun qed norikom ftit minn hawnhekk ara biex inkunu nistgħu naraw ukoll fejn jagħlaq dan il-livell u dan l-art. Mela ħankomplu l-avventura tagħna, ħanoħorġu issa il-barra. Ħankunu qed nitilgħu lura minn fejn tħalla. Tibqgħu magħna. Importanti għadu attenti fejn tifsu għax kull ma' tajn għandi il-trekking shoes bil-kemm nifilħu, bl-ammont ta' tajn imwaħħal miegħu. Jisniet inġor xi 2 kilos ekstra ma saqajja. Nitilgħu lura issa fil-level numru 1 minn fejn tħallna. Nkun qed nagħlqu wkoll baqalna biċċa oħra. Ħalli nkun qed nagħlqu wkoll dan il-blokk illum, Interessanti immens. Partijiet minnhom tekniċi. Grazzi għal Vince u Pier irnexxielna wkoll nitlu postijiet li waħdek naqra diffiċli tagħmilhom. Dejjem ilbsu safety, importanti għax hawn ħafna tajn
Kumieċ naturali ovvjament. Jizloq, jiġifieri importanti li hawnhekk tiġu ftit armati u xekk. Mela, wasalna fit-tmiem avventur oħra llum minn ġewwa Qar il-Frifet limiti ta' Bir Żebbuġa. Grazzi kbira immens lis-sindku ta' dan il-lokal kif ukoll il-Kunsill kollu ta' Bir Żebbuġa tal-għajnuna imprezzabbli li tawna bistajna nidħlu hawnhekk. Dorna tista' tgħid kull toqba ta' dan l-ar kien kellu żewġ livelli. Inħeġġitkom li jekk forsi jirnexxielkom tidħlu hawnhekk ukoll toqgħodu naqra attenti u anka ma tiġux weħedkom eżempju ħalli ma jkunx hemm dawk ċertu postijiet perikolużi li intom tistgħu tweġġgħu. Dejjem ilbsu il-safety gear full għall-li jmiss. Bye bye.